Persuni li għandhom l-HIV se jibdew jingħataw l-aktar mediċina avvanzata fis-suq. Ħabbret dan is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi Rosianne Cutajar. Ninsab f'pożizzjoni li niżvela li wara diskussjonijiet li kelli mal-Ministru tas-Saħħa fix-xhur li ġejjin, persuni li għandhom l-HIV ħajkunu qegħdin jibdew jingħataw l-aktar mediċina avvanzata illi ovvjament tindirizza l-HIV. Forsi l-importanza tal-prevenzjoni. Bla dubju aħjar nipprevjenu milli nikkuraw. Fil-jiem u fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu qegħdin narraw kif anke nagħmlu kampanji fuq livell nazzjonali sabiex nipprevjenu milli persuni ikollhom mart li huwa trasmess sesswalment u għar minn hekk l-HIV. Fl-2019, 72 persuna f'pajjiżna irriżultaw fil-pożittiv għall-HIV. Numru li jirrifletti mhux biss iż-żieda fil-popolazzjoni imma wkoll il-frott ta' aktar testijiet u sforzi li qed isiru mill-GU Clinic fl-Isptar Mater Dei biex aktar nies jieħdu ħsieb is-saħħa sesswali tagħhom. Fost oħrajn fl-2017 beda jsir teġdid għall-HIV fil-GU Clinic imsejjaħ rapid testing li jagħti riżultat f'20 minuta. Minkejja li ħafna jaħsbu li l-maġġoranza ta' dawk bl-HIV huma persuni omosessuali, kull attività sesswali mingħajr protezzjoni tista' twassal għall-virus tal-HIV. F'dan il-kuntest, is-Segretarju Parlamentari qalet li fiż-żmien li ġej se jsiru kampanji tarfien biex tiżdied l-edukazzjoni fost il-pubbliku dwar mart trasmess sesswalment u l-kura li teżisti. Bla dubju aħjar nipprevjenu milli nikkuraw. Fil-jiem u fil-ġimgħat li ġejjin ħankunu qegħdin narraw kif anke nagħmlu kampanji fuq livell nazzjonali sabiex nipprevjenu milli persuni ikollhom mart li huwa trasmess sesswalment u għar minn hekk l-HIV. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.